Il-Gvern nieda dokument ta' konsultazzjoni fejn qed jiġi proposti bdil fil-liġijiet sabiex tiżdied ir-rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament. Waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, proposta ewlenija li kienet varata il jekk ikun hemm ġenru li hu rappreżentat inqas minn 40% fil-Parlament wara elezzjoni ġenerali jidħol fis-seħħ mekkaniżmu korrettiv li permezz tiegħu jiżdiedu 12 deputat mara, 6 min-naħa tal-Gvern u 6 min-naħa tal-Oppożizzjoni. Jiġifieri jekk wieħed iqis iż-żidiet li jkun hemm bil-mekkaniżmu korrettiv li jitħaddem sabiex ikun hemm proporzjonalità fil-Parlament, din il-proposta se tkun qed tfisser li Malta jista' jkollha Parlament li jkun qrib jew saħansitra jaqbes it-80 deputat. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li b'dan il-mekkaniżmu ħadd mhu se jieħu post ħadd. In-nisa li se jkunu fil-Parlament permezz ta' dan il-mekkaniżmu se jkunu nisa li jkunu baqgħu imdendla fl-att tal-voti. Il-voti moħlija tal-kandidati imdendla rġiel li jinfetħu biex jingħaddu l-voti ta' nisa li għadhom ma telgħux u jinfetħu wkoll il-voti żejda ta' kandidati nisa u rġiel li jkunu baqgħu imdendla iżda li jkunu eletti permezz ta' elezzjoni każwali. Proposti oħra huma li jkun hemm mainstreaming tal-ġeneru fil-liġijiet u l-policies kollha u tiġi diskussa l-possibilità li l-backbench ikun magħmul minn deputati full-time. Proposta oħra li l-liġi tal-finanzjament tal-partiti tkun emendata biex toffri inċentivi lil partiti li jagħtu aktar appoġġ lis-sess sottorappreżentat sabiex iħajru aktar nisa joħorġu l-elezzjoni ġenerali. Ir-riformi huma ta' natura temporanja u propost li jiġu fit-tmiemhom wara 20 sena sakemm ma jibqax il-ħtieġa ta' riformi bħal dawn.